F'Ottubru ir-rata l-inflazzjoni f'pajjiżna dik ta' 2.5% kienet l-istess bħal medja Ewropea kif jirriżulta minn ċifri tal-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ ċifri fl-istess jum ukoll li juru kif din ir-rata komplet tonqos. Meta wieħed iqabbel iċ-ċifri ta' Ottubru ta' sentejlu max-xahar li għadda wieħed jinnota kif ir-rata ta' inflazzjoni niżlet bi kważi 2%. Miċ-ċifri ħareġ ukoll kif l-akbar fattur għall-inflazzjoni kienu prezzijiet iżjed għoljin fil-lukandi u restoranti li jiġdu is-saħħa tal-industrija turistika li din is-sena wkoll mistennija tkun waħda rekord kemm fl-ammont ta' turisti li jżuruna u kif ukoll fl-infiq tagħhom. Analisti li tkellmu ma' News qalu li hemm domanda b'saħħitha mill-Maltin kemm għal weekend breaks kif ukoll għal ikliet barra mid-dar. Skont il-Eurostat, l-ogħla inflazzjoni mill-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea f'Ottubru ġiet irreġistrata fir-Rumanija b'aktar minn 8%.